B'investiment ta' madwar 190,000 euro mill-Gvern tlesta l-proġett ta' titjib tal-aċċess għal żoni rurali fil-Gargur. Dan il-proġett inkluda tqaxxiru tqejjed mill-ġdid tal-asfalt f'numru ta' toroq. Is-sindku tal-lokalità Helen Gawċi qalet lil kunsill jilqab sodisfazzjon dan il-proġett għax huwa importanti ferm. Aħna bħala kunsill nilqgħu bidejna miftuħa dawn l-inizjattivi daw il-fondi għax alla-ħares ma jkunux huma aħna biex isiru daw il-proġetti li daw il-proġetti speċjalment bħal da li sar tal-saqajn rurali huma importanti ħafna għal raħaltana għal Gargur x'aħna kif qed taraw imdawrin bil-bleliqi u bir-raħħala so għalihom huwa importanti ħafna. Fi żjara fuq il-post il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo spjega li dan il-proġett huwa importanti għal bdiewa li jaħdmu l-eliq f'din iż-żona. Il-Ministru Refalo qal li permezz tal-pakkett ta' fondi Ewropej il-Gvern se jkompli jkun ta' spalla mal-bdiewa, mar-raħala u mas-sajjieda b'diversi għajnuniet diretti. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet spjega li permezz ta' baġit ta' aktar minn 22 miljun euro minn fondi Ewropej se jkunu finanzjati 36 proġett li se jtejbu 160 triq rurali.